Ftit jiem biss bogħod mill-istaġun tas-sajf l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta diġà qed jieħu toma ta' kif se tkun l-attività fl-iktar xhur beżlin. Dan għax fix-xahar ta' Mejju l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ra żieda 14.4% fil-passiġġieri li għaddew mill-Ajruport Malti, dan meta mqabbel mal-istess żmien is-sena li għaddiet. Fi-stqarrija kien spjegat kif Mejju ta' din is-sena l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ra 548,354 passiġġier li jfisser 68,000 passiġġier aktar meta mqabbel ma' Mejju tal-2016 li jfisser li Mejju u t-tieni xahar li rreġistra aktar minn 500,000 passiġġier. Iż-żieda hija dovuta wkoll għal 12 ajruplan kummerċjali iżjed li x-xahar li għadda għaddew ta' kuljum u kienu qed iġorru 180 passiġġier. Iż-żieda fl-ammont ta' passiġġieri kienet riżultat ta' żieda ta' 15.1% ta' seat capacity u żieda fil-ajruplani li niżlu fl-ajruport. Intant il-maġġoranza tal-passiġġieri kienu mis-suq Ingliż segwit minn dak Taljan, Ġermaniż, Franċiż u Belġjan. Fl-istqarrija kien innotat kif dawn ir-riżultati nkisbu ġimgħat bogħod qabel l-ajruport iniedi l-iskeda għas-sajf, skeda b'medja ta' 130 il-titjira kuljum.